The local traveller would like to thank Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta. Meta rrid insir naf fuq il-lokalitajiet f'Malta li joffru biodiversità bħal din, mill-ewwel jiġi f'moħħi Arnold Ciberras, li grazzi għal ħin li jsib biex idawwarni, nitgħallem u naffaxxina ruħi miegħu għax dejjem joħodni f'xi rokna li għadha mhux skoperta. Bħallum. Ħanibdew l-ewwel minn Chadwick Lakes, min-naħa tal-Fiddin. Dawn is-serje ta' digi bl-Ingliż dams imbnew fit-tmiem is-seklu 19 fuq diżin tal-inġinier Brittaniku Sir Osbert Chadwick. Imma ma kellix idea li ġew mibnija biex in-nixxija tal-ilma li tibda minn kważi ħadd dingli twaslek sas-salina wara li l-arterja prinċipali ta' dan il-wied tad-dik minn wied Lejja, wied Speranza, wied il-Għasel u s-Salini. Ġifieri, għaw aħna qegħdin Chadwick Lakes, il-bidu tiegħu li jiġi mill-bidu tal-Fiddin. Hawnhekk iktar magħruf bħala l-Fiddin, sewa. Chadwick Lakes proprja l-isem Malti tiegħu huwa wied Lejqa, sewa. Imma mbagħad ħall isem Chadwick Lakes għax fiż mill-Ingliżi immodifikaw ħamlulu id-dems, ġifieri u dak it-tip ta' immodifikar għen biex il-wied ikun iktar ideali biex jitilizzaw l-ilma l-bdiewa. Sawa, jassal sas-salina. U jibqa' sejjer mela, jibqa' sejjer jwassal sal-baħar imbagħad. L-isfortuna li dak iż-żmien kienu jieħdu ħsieb ħafna biex l-agrikoltura lokali tibqa' għaddejja intensiv. Intensiv kien kollox isir mill-lokal biex bħalhom nistgħu nġibu minn barra. Però ma' żmien, apparti li l-użu tiegħu għadu importanti, ma' żmien tant żviluppat it-teknoloġija li il-wied kważi ma jiflaħx għad-domanda li għandu. Il-wied ukoll huwa wieħed mill-widien magħruf post rekreattiv u sabiħ. Huwa magħruf ħafna għall-biodiversità tiegħu. Sewwa, issa jekk mhux se jkun hemm bilanċ bejn l-agrikoltura bejn iktar mill-agrikoltura qas inti għadha sektort. Il-pesticidja u l-attività tan-nies jekk mhux ħajkun hemm bilanċ siwi minn dawn l-affarijiet dal-wied se jispiċċa. Jiġifieri dal-wied diġà ħankun onest huwa degradat ħafna qed isiru sforzi biex narġgħu irraġġgħu xi affarijiet lura, però anke tul ħajt istess ġi ddegradat b'tali mod li hemm ċertu affarijiet huma diffiċli biex ikunu irreversabbli. Sewwa. Per eżempju fejn tidħol in-natura. Fejn tidħol in-natura. Per eżempju naraw warajna u qudiemna għaw ħafna speċi invażivi jidru sbieħ, jilla għet li narħom sbieħ, pero huma invażivi u jagħmlu ħsara bħalma u s-siġra ta' riċnu li qed isir sforz kbir mill-ambjent Malta u diversi NGOs oħra biex tiġi eliminata mill-wied. Il-qasab għall-avolja l-Maltin aħna nassoċjaw dejjem mal-widien ta' Malta dik hija speċi aljena, però peress li ilha minn żmien ir-Rumani ma tantx u l-ħaxix Angliża u dawn l-affarijiet. Ma narawhomx daqshekk koroħ daqskemm meta naraw speċi aljena reċenti bħal crayfish, l-awsta tal-maħeluk. Dan il-crayfish issa ta' qedna mesew li naqbdu. Tifhem li damax xi nsibtu dajjem ħafna fil-ġemm, dejjem tagħmel sew li tneħħi minnhom għax kif qed ngħidu huwa speċi aljena li qed jagħmel essa. Tajjeb għal ikel. Ħafna. Mhux ħalli rrekomanda li jiġu minn hawn jaħdu n-nies minn hawn għax ma nafx il-ħadid u l-pollution li jawġol ilma. Però teknikament barra minn Malta u villaġġi sħaħ l-Amerika jiddependu totalment fuq biex jiġu. Bħala natura għaw biodiversità li issir unika għax għaw riservwari tilma. Aħna Malta mbagħtu ħafna mingħajr ilma u allura ċertu speċi jinqerdu mhux għax biss għaw
impatt kbir fuq in-natura, però jekk neħħilhom l-ambjent naturali tagħhom irrelevanti li jkunu protetti, jispiċċaw. Hawnhekk hawn iddokumentat li kien jgħix il-qabru, il-Maltese Freshwater Crab li llum il-ġurnata anke nafu li għandna popolazzjoni uniċi. Dal-aħħar għamilna studju bħali ma' professor Dejdun Wek sibna r-relazzjoni tiegħu ta' dal-annimal mal-Mediterran. U bizbaħ l-instabbet speċi ġdida l-Alġerija bl-istess studju tagħna li hija unikali. U ħassra li wieħed mill-postijiet li tilef il-qabru. Il-qabru għadu jista' f'diversi postijiet oħra, ma nħobbx insemmihom biex nipproteġi n-naqra li fadal. Qed isiru conservation efforts fuq ukoll, però irrelevanti li nipproteġuh u rrabbuh in captivity jekk neqerdulu l-ambjent naturali tiegħu da. Jispiċċa darba għal dejjem. Huwa importanti għal biodiversità x'aħna fl-aħħar mill-aħħar. Huwa wirt, huwa wirt Malti. Jekk jiġi estint il-qabru. Daqshekk darba għal dejjem. Dabħal ma ġab bil-Grem Xogħol ta' Gżira ta' San Paw. Estinta darba għal dejjem. Ma stajtx tagħti eżempju aktar ċar kemm hija importanti l-biodiversità u delikata. Heritage Malti. Huwa parti huwa d-DNA tagħna x'jagħmel lilna l-Maltin. Din in-naħa, Chadwick Lakes minn għalija n-naħa l-oħra, fejjem dak l-ilmijiet, bellezza. Issa Arnold ħajjejni naraf xi speċijiet li nsibu u jiffamiljarizzani naqra mal-biodiversità u xi. Ħa nagħmlu naqra spotting. Mela, kombinazzjoni fuq xi xkun qed nitkellmu. Hemmhekk u hemmhekk dak huma il-crayfish. Isu lobster, ta? Dak, bażikament. Hija speċi introdotta ta' krustaċ ta' huwa wkoll isem bil-Malti Awsta tal-Maħelu imma magħrufa ħafna bħala l-crayfish, ir-red swamp crayfish. Hija speċi Amerikana u huma invażivi ħafna. Aw da. Dak ġifieri jkunu ħajja irdunna. L-ambjent naturali iwa. Aw da huwa lieħor jgħidulhom marbled crayfish, lieħor jinkwetani iktar għax lieħor qas għandu bżonn il-ġissessi, lieħor għandek wieħed u waħdu. Kapaċi jiklonjaw jirproduċi ruħu. Partogenu si nejdula. U huwa l-unika krustaċ li kapaċi jagħmilha fid-dinja. Isma' meta tibda tara dawn l-affarijiet hawn ħalli noqogħdu attenti u nkunu nafu pereżempju hemm dik, dik x'inhi? Dik tidher kif qed naraħha minn hawn xi tip ta' trappola. Dik naħseb magħmula minn xi ħadd, jiġifieri mhux oġġett awtorizzat. Qed isiru bit awtorizzat, jiġifieri. Però dik waħda minn dak li mhumiex awtorizzati u l-isfortuna hija li jekk trappola ma tkunx preparata sewwa kapaċi anke jekk hemm intenzjoni tajba, hemm affarijiet liġijiet li jiġu into consideration plus li jekk inti qbadt fajt trappola hawnhekk kapaċi taqbad speċi oħra li huma indiġeni, mhux l-ewwel darba ġifieri li ġieli sibna trappoli tan-nies naf li huwa blan li jaqbdu l-crayfish u issib żmien xi jitmerqin ġo fihom. Ħana jgħidlek jiena nixtieq. Jekk nistgħu b'xi mod, għax aħna ġejjin minn kultura, jiena missieri niftakarhom jgħidu kemm kienu jmorru f'widijiet u jaqbdu żrinċijiet, eċetera. Issa, dak iż-żmien ma nistgħux nirġgħu lura lih, għax ovvjament qegħdin fista delikat ħafna tal-pjaneta tal-biodiversità, kull pajjiż fid-dinja jaħseb waraħna. Li aħna tanżal. Jiġifieri min jrid jipparteċipa fin-natura jista' faċilment jagħmel l-istudju hemm ħafna modi kif tista' tipparteċipa. Jiena qatt ma waqaft mill-ġurnata li niftakar għamilt studji ma' NGOs, ma' organizations, ma' awtoritajiet u ħafna drabi anke waħdi. Lajk ikun il-pjaċir tiegħek. Awtomatikament mort passeġġata tispiċċa t'interess sakx ħaġa taqbad tistudja. Il-pubblikazzjonijiet dejjem kienu interess sewwa, però l-importanti il-footprint tiegħek. Titqgħod tagħtet minn aspett legali, għax il-liġiet qegħdin hemm raġuni. Però l-footprint tiegħek li inti illum il-ġurnata m'hemm skuża li bilfors oġġett ittabdu, il-fotografija llum iġibu aħjar milli taraħ b'għajnek ċertu affarijiet, jiġifieri dik mhux skuża. Li inti ma il-footprint tiegħek tkun minima mela jekk hawn il-passaġġi provażhom magħhom, taffiċ fuq ċertu pjanti għax hemm minnhom huma rar immens. Ċertu speċi tmissomx, inti billi taqbad żrinx f'idejk.
Da mux pala animali uħor, dak għandu il-ġisem tiegħu huwa porus. Sawa, il-ġilda hija semi-permeable. Jekk għaddek kif taħsel idejk b'xi ħaġa u missejtu da żrinġ, jew ġarreċ batterja minn fuq xi annimal jew minn fuq xi bniedem, da ħaddielu dirett. U biex ittieħ marda, da sta tilma li mbagħad tiddistribwixxi ruħha daqshekk hija sensittiva u bbilanċjata l-ekoloġija. Fl-istess ħin tittagħti eżempju jekk qiegħed inti hawn mal-familja ma' tfal da. Ta' iġġalhom japprezzaw, però m'hemm bżonn ikollok kopp f'idejk. U tiddisturba, inti meta qed miskop f'idejk qed tqallep l-affarijiet, qed fittex qed tqallep iċ-ċiklu kollu. Ben, Nature Trust hija inkarigata milli tieħu ħsieb il-proġett li imiss u li għandna bżonn għal Chadwick Lakes, tittajli ftit fuq. Mela, eħe, mela, aħna ovvjament kif tiċċa taf s'issa l-proċess li sar kien ta' restaurazzjoni tal-Gabion Walls, tal-ħitan tal-ġemp, tal-bit innifsu, topografija. Issa la sar l-aspett infrastrutturali ħan sejħu l-għek, irrit ovvjament jitħol l-aspett ekoloġiku. Mela l-lura nejċa jitrasti għaprobjum għabda biex tamel dan ix-xogħol. Issa l-aspett ekoloġiku fiex jikkonsisti. Dan jinqasam f'diversi fatturi differenti. L-ewwel fattur huwa proprju li mmantnu dak li diġa sar. Issa aħna mmantnu dak li diġa sar billi proprju nkomplu nneħħu l-pjanti invażivi. Ela għaliex jekk intuhom nifs wieħed żgħir, dawn ħajerġgħu f'kemm ngħidlek jieħdu. Mela allura u ovvjament intnefqu 5 miljuni biex tranġaw il-ħitan u anke qalgħu l-pjanti invażivi li jkun aħjar li issa jintnefqu biex nafforestaw il-post flok nerġgħu nitlunqelgħu l-invażivi. Ma għala ħna dejjem irridu nibqgħu monitoraġġ kemm jista' jkun konsistenti ma' dal-pjanti invażivi. Kont tgħid diġà la xi ħaġa li kontu diġà pjantajtu, però mhumiex qed jiġu identifikati. Eżatt. Min nies, jisma'na ma nafux li huma daw il-pjanti. Allura intrifsu u sa mela, l-ikbar problema nemmen jiena tiġi għaliex biex terġa' tkompli tajt, is-siġar tal-wiet għandhom tendenza li jinżgħu l-weraq. Mela allura meta għandek siġar li bil-weraq imneżżajn fil-ħaxix selvaġġ għaliex dan huwa bżonn jus biex jirriġenerat il-wiet. Il-bniedem mhix ħajraħ is-siġar vordieri. Ħajaħsibha xi ħaġa mejt. Huwa li anke l-ħaxix selvaġġ huwa ħaxix ħażin ma jafimx dak għandu skop u qed jaqdi l-irwol tiegħu u kulħadd jinżel jaffeċ fejn irid u tispiċċa ssib ċertu żoni fejn palma qed tara warajja fejn kien hemm ħafna tirfis ma tilax ħaxix selvaġġ. Il-ħamrija tbaltet, mela hemm il-wiet ma rriġenerax ruħu. Dik hija żona disturbata x'jiġri hemm, jerġgħu jiġu l-invażivi. Mela jiena flok qiegħed jew ansi aħjar aħna flok qegħdin nassistu l-wied biex jipprogress qegħdin nerġgħu nirrigressawh bl-intrużjoni żejda tagħna. Okej, mela l-aħjar ovvjament il-liġijiet u regolamenti jgħinu ħafna. Imma jiena anke pereżempju hemmhekk qed nara daħal xi mutur. Aw din hija sfortunatament żone 3 hija l-għar żona li biex ngħidlek qed tiġi abbużata mill 2 km range li għal-area of study, maqsuma f'sit zoni, zone 3 tiġi minn propju dan il-pont sal-bridge ta' tas-salib. Din hija l-iktar zona tista' tgħid li ġiet abbużata tħawlet tliet darbiet, daħlu l fuq minn 1200 siġraw fuq it-tliet darbiet teħwil u qed ngħidu l fuq minn xarej xogħol u llum jekk timtimxi ma' din iż-żona jekk tara 10 siġar tfadal ħafna. Ok, mela aħna biex ingawduh importanti li nimxu biss. Eżatt. Ok, u mill-passaġġi. Eżatt, issa kif tistgħu taraw biżgur ma jkunx hemm tfixkil qed tiġi ħafna iktar ċara, qed isiru l-stakes, ħajsiru l-ħbula, ħajsiru s-signs biex anke minn forsi ma jafx għandu s-signs ikun jista' jaqra, biex aħna dejjem inżommu mal-passaġġi u mal-postijiet pubbliċi. Il-band li mhux qed nippretendi li ma timxix fejn trid, imma hawn nippretendi li ma timxix fejn trid. Għax hawn ma tistax timxi fejn trid. Tajjeb Ben, proset, keep up the good work u kif dejjem ngħid jiena. Min tinteressa ħdaqshekk li jrid ikun fija ħali, titinvolvi ruħek fil-proġett. Ma tistax tiġi taqbad mingħajr ma tifhem u tafeċ u ma tkunx taf x'qed taqla u x'qed tieħu u x'qed iżżarma pratikament. Dan huwa l-wirt naturali tagħna. Ekku, jekk mhux ħanapprezzaw ħaħna illum iktar minn qatt qabel bil-problemi globali kollha inkluż ta' klima u problemi lokali ta' spazju limitati, risorsi limitati, ħan ispiċċaw flok il-ftit li għandna ikun fl-aħja li jista. Ungawduh, għaj jispiċċa kważi niġu postijiet disturbati ħafna fejn kull ma qatiħu. Ħafna ħaxi s-salvaċu pjanti invażivi qatt ma tinħallu l-artistri u tipprogressa.
Issa, aqtad din kurzita, inti ben Zazuh, kif tħalt fija, xinu ma l-interessi tijak? Fimnina trabbejt, jina Zazuh twalet fil-design, ġifrina għal-grazzja tal-laħħar ġenerazzjoni li ħatni l-ab fitriq, niġru bil-roti, futbol fitriq u daw l-affarijiet. Nibnu l-kampijiet, fl-liqi, niġru fil-widien, il-dik kienet it-trabbija tijaj, jinka li rabta kbira ma l-ambjent, anka meta nikber, sibtu ħafna, u isni rabbejt rabta iktar personali ħanajtek, inti ma mijaw. U deċidejt li l-aktar soddisfazzjon fil-ħajja tiegħi huwa meta nkun miegħu. Alla għażid li jiena niddedika ħajti għalih u terapija li tagħti l-inti għall-parilu. U flimkien ambjent b'saħħtu. If you're enjoying my local travels around Malta and Gozo, then make sure you like, share with all your friends and subscribe for more. Ħajja waħda. I'll be near.